Il-miliet kull sena huwa l-perjodu li għandu jfakkarna kif fil-ħajja tagħna id-dlam jista' jsir dawl għaliex Ġesu jħaddan il-biża' tagħna u hemm qiegħed il-mulej. Dan huwa l-messaġġ li wassal l-Isqof ta' Għawdex Monsinjor Anton Tewma fil-lejl tal-miliet waqt iċ-ċelebrazzjoni li saret fil-Katedral ta' Għawdex fejn l-Isqof Tewma tkellem dwar il-biża' fil-ħajja tagħna iżda fakkar li Alla huwa tassew magħna. Quddiem dawk preżenti fil-katedral l-Isqof wissa wkoll fuq ir-realtà ta' bosta li jpoġġu lil Alla fil-ġenb u stqar illi għal ħafna Alla sar stranġier. Alla m'għadux jagħmel parti mill-pakkett tal-ħajja tal-bniedem. Alla sar estranju, Alla sar stranġier. U allura l-marda tiġi bla sens. Allura relazzjoni x'in tiġi fid-diffikultà ma tkunx taf se taqbad tagħmel. Allura inċertezza biża' meta tiġi fuqek ma tkunx taf kif se toħroġ. Ħlief bil-modi tiegħek, ħlief bil-mediċina, ħlief b'dak li jista' joffri l-bniedem. Għaliex għax Alla qiegħed fil-ġenb. Illum il-miliet, il-mulej Ġesu qiegħed jgħidilna li Alla mhux fil-ġenb, imma Alla fin-nofs tal-ħajja tiegħek, Allu fin-nofs tal-familja tiegħek, Allu fin-nofs tal-esperjenza sabiħa jew kera li qiegħed tgħix bħala bniedem. L-Isqof ta' Għawdex insista kif f'din il-ġimgħa partikolari qed niċċelebraw kif għall-insara għalina twieled Salvatur biex jgħinna niffaċċjaw il-biża' tal-ħajja u qal li din tanti xi ħaġa kbira li Alla sar bniedem li kważi ma titwemmix. Għalhekk sostna l-Isqof Tewma f'dan il-perjodu festiv irridu nifirħu mhux minħabba l-ikel, ir-rigali u d-dawl tal-Christmas trees iżda għax Alla sar bniedem bħalna.